Israel. Twid-dmuħ tal-sir jistenna l-ħaqsan fidwa jsir. O ifrah, ifrah Israel, dal-waqt taraħ l-Emanuel. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħuti nixxelkom minn qalbi l-għodwa tajba, ejjew niftakru eżisħuti li nsabu fi żmien qaddejs u żmien ta' grazzja speċjali, żmien tal-Avvent huwa vera żmien sabiħ u li Alla rridu nimmaġinaw qisu għandu jdejh mimlija regali li jrid jagħtihomna. Interessanti ħafna li t-tradizzjoni li nagħtu regali fil-miliet x'aktarx tmur lura għal San Nikola li l-festa tiegħu hija fis-6 ta' Diċembru. Għaliex? San Nikola kien qassam ħafna karità li żjed hekk f'dawn il-ġranet sbieħ ta' qrib il-miliet għax kien jgħid li Alla lienna tagħna l-ikbar rigal. U allura kemm ħaġa sabiħa li niftakru u nagħtu rigali lil xulxejn. Rigali li fuq kollox ridu jfissru l-imħabba tagħna lejn xulxejn. Ejjew eżisħuti nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi narfu li l-ħajja hija rigal t'Alla u l-ħajja tkun sabiħa jekk nagħmlu minna nfusna rigal lil ħaddieħor. L-imħabba tagħna lejn xulxin hekk tfisser nagħti lili nnifsi rigal lil ħaddieħor. Il-ħajja jew taħlija fix-xejn jew tagħtija, m'hemmx triq tan-nofs, jew tagħtija jew taħlija. Ħanieqfu ftit mumenti fiskijiet u lil Alla nitolbuh jaħfrilna ħtijietna mod speċjali għalkemm il-darba ħlejna ħajjitna u nħlejna fuq il-ħmerijiet tad-dinja u nsejna dak li hu l-iżjed essenzjali. Nitolbu maħfra fiskijiet. Int li tiftaħ dirajk lil-midinbejn u taħfrilhom mulej ħniena. Int ir-rajj it-tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejri noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudies għall-erwieħ ta' ħutna Konsilja u żewġa Paul Muscat. Nitolbu. Anqal il-fema tagħna mulej biex inħejju t-triq lil-libnek il-waħdieni ħalli bil-miġja tiegħu fostna jistħoq ilna naqduk b'qalb safja bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalli miktib ta' profeta Iżajija. Jien il-mulej Alla tiegħek, inwiżnek minn idek l-lemenija u ngħidlek. Tibżax, jien l-għajnuna tiegħek. Tibżax Ġakob, daqsxejn ta' dudu fl-art. Intom bnedmin ta' Iżrael. Jien l-għajnuna tiegħek, oraklu tal-mulej. Il-feddej tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael. Arani, jien nagħmel minnek romblu ta' dris ġdid, jaqta' u kollu snin. Int tidres il-muntanji u tfarrakom u l-għodjiet tagħmilhom tlief. Inti idderrihom u r-riħ iġorrom. U r-rifnu ixerridhom. Imbagħad int tifraħ fil-mulej u tiftaħar bil-qaddis ta' Iżrael.
Il-foqra u l-imseknin iffittxu l-ilma u ma jsibux. Il-sinhom nixxef bil-għaġġ. Jien il-mulej nismagħhom. Jien Alla ta' Iżrael ma ninsihomx. Xmajjar ta' ilma infawwar fuq l-għoljiet erja u ejjun f'nofs il-widin. Nibdel id-deżert fadira ilma u l-art nixfa f'lejjun ta' ilma. Inxettel iċ-ċedri fid-deżert, il-gazzi, ir-riħan u s-siġar ta' żebbuġ. Intella iċ-ċipress fix-xari u magħhom id-dolf u l-bux. Biex hekk jaraw u jarfu, jaħsbu u jifhmu wkoll li id il-mulej għamlet dan u l-qaddis ta' Iżrael ħalqu. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, il-mulej twajjeb u ħanin. Ħan kabrek Alla tiegħi sultan, u nbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Il-mulej twajjeb u ħanin. Kull ma għamilt irroddok ħaj il-mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-seb tas-sadna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Il-mulej twajjeb u ħanin. Biex jarfu li l-bniedem il-qawwa tiegħek u s-seb u l-ġmil tas-saltna tiegħek. Saltnatek i-saltna għażminijiet kollha, minn nisel għal nisel il-ħakma tiegħek. Mulej u twajjeb u ħanin. Alleluja. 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 Atrus mawit mill-loli u jiraxxa xi sħab ta' ġustizzja. Tinfetaħ l-art u timbet is-salvazzjoni. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla, tassew ngħidilkom li fost uliet in-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista u b'dana kollu l-iżgħar wieħed fis-saltna tas-smewwiet u akbar minnu. Minn żmien Ġwanni l-Battista sal-lum is-saltna tas-smewwiet il-bnedmin qegħdin jitħabtu bi sħiħ għalija u dawk li jitħabtu bi sħiħ jaħtfuha għax il-profeti kollha u koll il-liġi ħabbru sa żmien Ġwanni. U jekk tridu temnuni, dan huwa Elija li għandu jiġi. Min għandu widnejn ħajjisma'. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnaqfu minnu bietna. Kull żmien huwa żmien ta' grazzja jekk aħna eżis ħuti neħduh minn idejn Alla. Però ta' bnedmin li aħna kultant u xekk jiġi żmien li nħossuh ta' intensità akbar u xekk. U Alla għad li Alla r-rigali tiegħu disponibbli għalina kull ħin, mod speċjali r-rigal tiegħu nnifsu, għax dak hu l-ikbar rigal li jagħtina Alla li jagħtina lilu nnifsu eżis ħuti. Però ovvjament Alla jifhem l-aħna l-bnedmin ma nkunux f'pożizzjoni mentali il-ħin kollu l-istess. Għaltu x'ħan inkun il-Knisja, u għaltu x'ħan inkun aljenat jien naf nagħmel ix-shopping, mhux hekk għalija u żmien b'xi mod inkun iktar disponibbli li nilqa' r-rigali tal-Alla x'ħan inkun fil-Knisja. U allura
kemm importanti Jeżus ħuti li nieħdu ħsieb dawn il-mumenti tant speċjali ta' grazzja fosthom l-Avvent imqaddes. Il-Profet Iżajija huwa l-profet tal-Avvent. Naqraw ħafna mill-Profet Iżajija fl-Avvent Jeżus ħuti. Il-Profet Iżajija kellemna bi kliem poetiku sabiħ ħafna u xek jekk tajtu każ illum dan Alla li il-muntanji jniżżilhom u joħloq dejn isa it-triq dik li mbagħad insibu tiġi kwotata għal Ġwann il-Battista. Kull muntanja titniżżel, kull art imħadba s-sirwita. Mod speċjali qed tirreferi din l-ewwel qabel kollox għal poplu tal-Alla miexi fid-deżert li Alla u xek iħajjilu t-triq biex jasal fl-art imwieda. Però l-poplu tal-Alla fid-deżert huwa simbolu. U simbolu li jirrappreżenta lilna aħna mexjin f'dak id-deżert. Hekk u xek mill-jasar ta' Dnub għall-art imwieda tagħna, Jeżus ħuti li jassima pajjiżna. U Alla jħajjilna din it-triq. Jekk kemm il-darba aħna naċċettaw li nimxu fija Jeżus ħuti hemm ħaġa li aħna mhux dejjem nagħtu kasa biżżejjed. Alla ma jimponi fuqna xejn. Alla minn naħa tiegħu irid jagħti u irid isalva lil kull bniedem u jagħtina kull grazzja li neħtieġu. Il-problema ħafna darba tkun waħda aħna li ma nkunux lesti jew ma nifhmux ir-rigali tal-Alla, jew ma naċċettawhomx, jew nitilfu l-fidi f'Alla u x'hekk Alla ma jimponi fuqna xejn għax Alla jirrispetta l-libertà tagħna. U x'hekk Alla jridna dak li naċċettaw bimħabba u naċċettaw għax Alla jħobbna. Għaliex ma jimponix fuqna Alla dak li hu tajjeb? Għax l-imħabba ma tistax iġġija lil ħadd iħobbok. U l-ikbar grazzja li jagħtina li hija mħabbtu. U l-imħabba ma tistax timponija fuq ħadd. Allura ir-relazzjoni tagħna mal-Alla hija karatterizzata mill-imħabba. U Alla jirrispetta l-libertà tagħna. Saħansitra jirrispetta lil bniedem li jiddeċiedi li jitbiet minnu. Jeżus ħuti. Jibqa' jfittxu, jibqa' bħarra jiġri warajh, però qatt ma jġalu jerġa' lura fil-maqjel tiegħu, fis-saltna tiegħu. Interessanti ħafna Ġesu jkellimna ħafna fuq is-saltna tas-smewiet. X'inhi din is-saltna tas-smewiet? Is-saltna tas-smewiet hija Ġesu stess ta'. Ġesu huwa s-saltna l-ġdida. Ġesu s-salta tas-smewiet. Ġesu li der fostna 2000 sena ilu fil-ġisem tiegħu li tagħtu l-Verġna Marija, però lillum jinsab postna f'ġisem ieħor li huwa l-Knisja. Għalhekk il-Knisja nsejħula l-ġisem mistiku ta' Kristu. Aħna s-saltna allura. Jekk Ġesu jgħammar fina, aħna nsiru din is-saltna tal-Alla fi żmien tal-lum, Jeżus ħuti. U għalhekk Ġesu jgħid u x'hekk li fost dawk li twildu minn nisa ħadd ma maqwa minn Ġwann il-Battista, mena f'dak li hu twelejt tal-ġisem ħadd mu aqwa minn Ġwann il-Battista. Imma aħna għax irċevejna l-magħmudija tagħna, aħna iva aqwa minn Ġwann il-Battista għax ġo fina jgħammar l-Ispirtu tal-Alla, ġo fina jgħammar Ġesu. Ġwanni seta' jgħammed biss bl-ilma kif qalu. Magħmudija simbolika li tfisser ix-xewqa tal-maħfra tad-dnubiet. Però l-grazzja tal-Alla, l-grazzja tal-maħfra hija Ġesu u Ġesu biss, Jeżus ħuti. U għalhekk aħna l-membri ta' din is-saltna tal-Alla aħna xortina tant tajba. Ejjew Jeżus ħuti, dan il-kliem ta' Ġesu nożżuh illum. Forsi matul din il-ġurnata narġa' ngħidilkom m'hemmx mod aqwa li bih wieħed jgħix l-Avvent milli jieħu sehem fil-quddiesa u jitqarben. M'hemmx mod aqwa. Nisimgħu l-kelma tal-Alla. Illum x'nirriflettu fuq xiex nirriflettu jien il-magħmudija tiegħi kemm qed ngħixha. Kemm jien konxju li jiena membru tas-saltna aqwa minn Ġwann il-Battista mhix ċajta. Mela fost dawk li twildu biss għal ġisem Ġwann il-Battistu l-aqwa. Fost dawk li twildu għas-saltna tal-Alla permezz tal-magħmudija, fost dawk li saru ħaġa waħda ma' Ġesu, jiena wien taħna aqwa minn Ġwann il-Battista. X'fina jgħammar il-mulej, fina jgħammar l-Ispiritu tiegħu. Naħseb żewġ mistoqsijiet. L-ewwel nett, kemm jiena konxju ta' din il-grazzja tant kbira li għandi li Alla qed jgħammar fija. Kull wieħed u waħda minnu eżis iktar minn dak it-tabernaklu li hemm hemmhekk, iktar minn dawn il-knejjes biħ tagħna. Jekk fina jgħammar Alla, Jeżus ħuti. Anzi, Ġesu ġie fl-Ewkaristija biex ikun jista' jiġi ġo fina. Santa Teresa ta' Kalkutta tgħidha din mhux jien. Tgħidilna Ġesu jinsab fl-Ewkaristija, Ġesu jinsab fit-tabernaklu, imma l-iktar tabernaklu li jixtieq jinsab fih Ġesu huwa l-qalb tagħna.
jiġi fl-Ewkaristija biex ikun jista' jiġi ġofina biex jammar f'dan it-tempju tiegħu li huwa aħna, eżis ħuti. Minn l-ewwel net kemm aħna ferħanejn, kuntenti, kemm aħna konxi, kemm nimmeditaw u nirriflettu fuq li aħna s-saltna talla, aħna t-tempju talla. U t-tieni, kemm nagħmlu ħelitna biex ngħixu ta' bilħaq denji ta' din il-grazzja ta' kbira l-Alla jagħtina. Ngħixu ħajja ta' bilħaq tixraq lil dawk li huma t-tempju ħaj ta' Alla. Kemm inwasslu din il-grazzja lill-oħrajn l-ewwel qabel kollox bil-mħabba. Fejn m'hemmx imħabba żisħuti m'hemmx il-mulej. Fejn m'hemmx il-mħabba t-tempju talla jiġġarraf. it-tempju talla jisfa fix-xejn. Ħanitolbuh bil-qalb il-mulej Ġesu llum jagħtina dil-grazzja li narfu l-magħmudija tagħna nkunu kburejn bil-grazzja tal-magħmudija, però fuq kollox nkunu kburin ifisser mhux nitkabbru fuq l-oħrajn. Ngħixuha b'ġenerożità, b'umiltà u b'imħabba lejn xulxejn. Kieġobkom nqomu bil-wieqfa. Fil-waqt li nistennew il-miġja tal-mulej tagħna Ġesu Kristu, nitolbu lil Missier biex juri magħna l-ħniena tiegħu u jagħtina s-salvazzjoni. Ngħidu flimkien mulej ħniena. Biex il-Knisja ma tibżax ix-xandar bil-kuraġġ il-miġja tas-saltna tiegħek fid-dinja nitolbu. Biex il-gvernijiet jaħdmu għal veru ġid komuni tal-bnedmejn fdati fidejhom u jikkollaboraw biex id-dinja kollha tgħix fis-sigurtà u l-paċi nitolbu. Biex iż-żgħażagħ ikunu xhieda kuraġġjużi tal-valuri awtentiċi tal-Evanġelju fl-ambjenti tax-xogħol, tal-kultura u tad-divertiment nitolbu. Biex aħna nieħdu b'impenn kuraġġjuż id-dmir tagħna li nxerdu s-saltna tiegħek fost ħutna nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja, paċi fl-art imqazza, nitolbu għal eżisħuti għal ħutna l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom u dawk li jeħtieġu t-talb tagħna. Eżisħuti nitolbu kuljum għal dawk ħutna li għaddejjin minn xi mument diffiċli. Bħalma tafu intom is-suwiċidju sar pjaga soċjali anke pajjiżna, hekk hu l-problemi ta' mart mentali, u għalhekk huwa d-dover tagħna li nitolbu għal dawk li jkunu għaddejjin minn mument diffiċli u eżisħuti nirrispettaw u nħobbu lil xulxejn għax l-imħabba hija d-duwa li jfejjaq il-qalb u l-moħħ. Il-mediċina tagħti il-problemi tista' ma jfissirx li ma neħduhiex, imma l-imħabba li ddewwi eżisħuti. U jekk dal-problemi żdiedu f'ħajjitna tafu għaliex? Għax il-bniedem tal-lum ħafna darba m'għadux jaf iħobb. Il-bniedem tal-lum sar wisq egoist uħsibu fl-affarijiet materjali. Ejjew nibdew aħna l-insara, nkunu ta' bilħaq melħ tal-artu dawl tad-dinja. Daqt niċċelebraw it-tifkira ta' San Ġwan tas-Salejb, għaddis kbir ħafna Spanjol, kien jgħid sentenza sabiħa ħafna. Kien jgħid fejn m'hemmx imħabba, poġġi l-mħabba u ssib l-imħabba. Ejjew nibdew aħna fid-dinja tagħna ħaċċana l-imħabba għax imbeda minn Ġesu nkunu aħna li nagħtu l-imħabba b'ġenerożità u b'qalb kbira. Ħanieqfu ftit fiskiet u lil mulej nofrulu it-talba personali tagħna. Għatina mulej il-qawwa li nkunu profeti tal-miġja tas-saltna tiegħek biex naħtfu l-kelma tiegħek lis-salvana u nevanġelizzaw lill-munubilaċċ għall-verità u l-ħelsien inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek
frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel li l-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tħejjina l-frott tal-fidwa li jintatina fis-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier għaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati bħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-farħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljon 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Illum qegħdin nitolbu b'mod speċjali għall-erbieħ ta' ħutna Konsilja u żewġa Paul Muscat.
ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħanniex u tiġrejb iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-Apostli tiegħek, nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-sliem u l-għaqda li jien trejt fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm għad-dejs tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
nastana ħajjibdi fuqna l-fettej nistemmuha nistennew bit-tama nistennew fil-jum tal-mulej. ħanejdulu grazzi bil-qalb l-mulej Jeżusut illum il-ħamis, niftakru għal-jum li fih Ġesu tagħna l-Ewkaristija u għalhekk ngħidulu ta' bil-ħaq grazzi għal dan l-akbar sagrament li tagħna Jeżusuti. Fl-istess jum nitolbu wkoll għall-qdusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi, tal-missjonarji, nitolbu għal vokazzjonijiet u nitolbu għal familji tagħna x'il-familja l-bennina jew inkella l-għalqa li fija tittinżera l-vokazzjoni. Jeżusuti ejjew nqumu bil-wieqfa u bil-qalb ngħidu ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddis intijek nfaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għamel mulej lill-misteri li għalihom inġbarna ikunu ta' ġid għalina, għallimna bihom inħobbu l-ħwejjex tas-sema u li fil-mixi tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem bi Kristu sirna. ħanejdu 3 Avamarijiet ġieħed 3 ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u Jeżusut inħeġġixkom ngħiduhom kull jum u speċjali fl-Avvent u noffruhom għal dawk ħutna Maltin wawċejn li m'għandhom l-ebda ħsieb li jiċċelebraw il-milied b'mod nisrani, li jieħdu sehem fil-quddiesa li jersqu għall-qrar u x'hekk. Ħanejdu din it-talba għalihom u nħeġġixkom itolbu għalihom ħafna f'dawn ftit ġranet li fadal qabel il-milied. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallit lid-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-kol.